Mill-ġdid għall-Festi tal-Indipendenza ta' din is-sena se jittellaw żewġ konkorsi li issa daħlu sew fil-kalendarju tal-attivitajiet fi żmien dawn il-festi. Dwar dan ħadna l-kumment tal-web tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar li qed jieħu ħsieb dawn il-konkorsi. Il-preparamenti għal żewġ festivals allura l-KKI u l-KKI Juniors issa ilhom aktar minn xahar li bdew, però matul dawn il-ġranet jilqu l-qofol tagħhom il għaliex nhar il-ġimgħa li ġej propju huwa l-aħħar ġurnata meta l-kompożituri, l-awturi u l-kantanti huma mitluba li jdaħlu wkoll is-sottomissjonijiet tagħhom. Qed nistennew konkurrenza tajba, l-indikazzjonijiet huma tajbin u allura issa min-naħa tagħna tiżdied il-ħidma tagħna biex ovvjament sal-ġranet allura 18 u 19 ta' Settembru fejn hemmhekk ikun hemm ukoll iż-żewġ serati finali li ħajkunu live fuq net-television fit-18 ta' Settembru se jkollna wkoll il-KKI Junior, fit-19 il-KKI il-konkors sinonimu wkoll mal-indipendenza sa dakinhar ovvjament hemm ħafna ħidma li trid issir. Robert Kutajjar għalinna kif se jkun imqassam l-ispettaklu u kif ukoll arrafna fuq il-loġistika tas-serata. Interessanti din id-darba wkoll l-esperimentana ser ikun illi dan il-palk apposta armat kif għatlek ukoll allura attrezzat b'dawl u sound professjonali se jkun qed jintrema propju barra l-bini tad-dar ċentrali faċċata tal-iskola li tinsab bis-swit hawnhekk propju fid-dar ċentrali. Huwa sostna lil kantanti tal-40 kanzunetta bil-Malti finalisti, 20 tal-kbar u 20 KKI Junior se jkunu mistiedna fi programm live imtella apposta fuq Net Television nhar it-tnejn 16 ta' Settembru fit-8:09 ta' filgħaxija. L-applikazzjonijiet għal dawn iż-żewġ konkorsi għadhom jistgħu jinġabru mir-reception ta' Media.Link Communications fil-Pjetà fejn iridu jiġu rritornati lura sa nhar il-ġimgħa 30 ta' Awwissu.